per messaggio, per bene, per Spirito Santo. Amen. Ecco, lei è per cui ringraziamo, che lei è una unica. C'è una missione, insomma, un calma di forse tatina, ectar coraggio. Fisch che naftin, bis nechinna lan abutu, le diate, le hafna drabi, in cui norbatna hajitna maħom, illi ma jwaslu n-nieċa l-libertà, sħiħa. اللي الفانجلو يبوجينا قديم والورا ملين يطلبوك تخلي تاكي سنة أسموك لو التديم مو بارتكولاري تكون كلمة اللي نهلوها بالموت الموت تشتار نقرا في الحياة تانا سكيم نصلو بيش نهلوها تخلي الفروت في القلب تانا اللي يوديهم فروت تا هلسين فروت تا باتشي فروت تا ريالتا جديدة تربك ملي نفتخلنا قلبنا عليك. أمين. طيب هل ما رأيتك يا رأيت وأنا فتلي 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 من فوق الفيدي بالدربة الفيدي اللي فيدي بحالة شرطنسة فرسي ما تانش أنك أي استس ما نحسبش لقاف تتكلم دير أنت من فوق أيام ما تانيجي بش نعمل داون لازر جتسي معكم برستي حفظة منكم تسمعوني كل جمعة الله دايم الفوخي كلي ما ريش نتكلم فوق شهاجة اللي جا تكلمت فوق شهاجة اللي جا تعفو جا سمعتوني نايت ألف دربة مش خانو ميتكم اللي ميم شهاجة اللي هان الربيت يش نقرأ دايم درجة تبدأ تهروج داك اللي يبدأ يصير importanti في الحياة تياك بلا دوبيو يبدأ يهروج كنتنوامنت يناف كلام زمين كنت نتكلم فوق شهاجة وهرا ونربيتيها ما دنيش عش خرشت منا بتخال شهاجة وهرا جديدة المشياتيهي مالمولي والمشياتيهي في الومانيتا في دي في قلبي ما تقالينا قاعد في استس بوست ونتاما لي يين نعمل الاستس في الحياتاكم ونتاما لي انتم تخلوا دين الحاجة السيح في حياتكم يين نافحفنا نيس اللي مورورين اللي يتشعالوا من فينهما عش يبزاو يبزاو يتفشلوا عليش يحزبوا اللي المومنت اللي هيتفشلوا سر يتلفو الفيدي والفيدي اللي عندك كيف ما تتلفيش ما تربحيش الدنيا شي حاجة اللي دومنا بش في منيا ما قلنا قاعد نبرزنتاوا يو نبرتكاوا دايما حسبنا اللي الفيدي تاعنا هي بازاتا فوق التعليم لستة تعليم دوترينا دومي تعليم تاع الكنيسيا اللي تنتربط مياو وانتو ورايت ما نشيا سبيريتوالي برسونالي ديك ما تعمل قاعد اش تبازا فوق الدوترينا نفسا فوق الكونċetti تا الدوترينا فوق الديات والورا ينا اللو من نشتق نبدا بلي نسعسيكم الفيد ديك يو الفيد تاعكم فوق ايشي بازات انت رسبونديتو اتخسبتو ibbażata fuq Alla. Alla fejqiegħed. X'tafu fuq. X'rajtu s'issa. X'missejtu bidejkom. Fuq xiex tibbaża l-fidi tiegħek meta din il-fidi hija l-iktar ħaġa importanti fil-mixja tiegħek spiritwali. Anka fil-mixja tiegħek bħala nisranija, bħala nisrani. Inti din il-fidi tiegħek fuq xiex تبازها فوشيش قد بوجي كلوش دا كلو اللي تتاما فيه ينا نيش ما زازح تدان اسمين اللي يتكلمو دوار واي ما فادر تتكلم دان الموت فوق الله نايته مش فوق الفيدي يو فوق المشيا يو فوق اللي تكبر سبريتوال مان لا فوق الله وش ينا ارمايس ما دنيش تفعل زاير كيدو اللي تفعل سكوالا ما عدنيش تفعل زي الريتش حاجة اللي يتنجيب لي مسا بداية نعرفة ومبطل نحفنا نيس اللي هم حفنا شينتسي اتفار وما حفنا انتليجنتي يما تكون بلقصو وكود خفنا بحنان حدا يومي خفنا بحنان مش بلقى بحنان خفنا بحنان حدين الموت كيف داون اتفال يرجناو داون اتفال يتكلموا فوق دين المشية تاعهم سبيريتوالي والورا نشتيت لي انتم تكونوا انتليجنت داس اطفال لو النبوتيت تاعكم باللي تيف اوف تي تو تايدو يين
il-fidi tiegħi fuq ix nibbażat? Fuq ix hija bbażata? Jien il-fidi tiegħi nibbażat fuq l-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu. Mhux fuq Alla. Imma fuq l-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu li jitkellem dwar Alla, right? Rrid ifixkilkom fis-saċer ngħidlkom tmorru lil hemm minn dak kollu li s'issa wasaltu għalih u mill-banda l-oħra nixtieqkom illi ekku ma tarmux kull ma kien hemm, qatt m'għandek tarmi kollox, għandek titlaq minn fejn kont u dak li tkun esperjenzaj, dak li s'issa bnejt ħajtek fuq. Xi ħadd li huwa l-età tiegħi naqra ikbar u naqra inqas. Taf kif tlajna l-mentalità ta' kif ġiet prezentata lilna r-reliġjon l-Iskanija, minn kif ġiet prezentat l-immaġni ta' Alla fil-ħajja tagħna, kollha huma affarijiet illi kienu ħsiena, le, kienu tajbin meta kellek seba' snin. U għamilt il-proġett anzjana setta mhux seta'. Jiena ħamsa u nofs kelli. Għax berdej f'Jannar qabżuni dejjem klassi. U għamilt ta' ħamsa u nofs. Għamis snin n-nofs. Xfimt ta' għamis snin n-nofs. Ma nafx. Imma dak li kien hemm kien importanti biex ikun stepping stone, il-pass tajjeb ta' dak iż-żmien li ma jħallinx fuq dik il-ġebla, imma jmexxini l-quddiem għal xi ħaġa oħra. U jekk ma tiġrix hekk, allura jiena nibni l-fidi tiegħi mibnija fuq il-kelma ta' Alla fil-Vanġelu. Għas il-Bibja kollha li hija mija daqshekk importanti meta niġi għal Vanġelu bħala Vanġelu. U kif San Pawl mbagħad anke fehem il-Vanġelu, allura dawn it-tnejn ma San Ġwan xi naqra jiena nibni ħafna affarijiet fuqhom il-ħajja tiegħi. L-aħbar it-tajba imma ċili. Tibni ħajtek fuq l-aħbar it-tajba. Imma l-aħbar it-tajba x'inhi? Ħafna drabi preżentajna din l-aħbar it-tajba li qed titkellem fuq il-futur id-dinja ta' wara din-dinja. Meta xi darba forsi hemm il-kelma forsi li qed tibqa' hemmhekk, forsi mmorru l-ġenna. Ġesu ġi biex joħodna l-ġenna. Ġesu miet għalina fuq salib biex fetħilna l-bieb tal-ġenna. U hekk jiena nista' mmur il-ġenna x'qabel ma stajtx. Hekk biss mod raw, mod fjak, tiġi preżentata. Ġejjem xi ħaġa li hija għal wara għal futur din naf li ġiet smajtu nitkellem fuqha għax ngħidha ħafna. Għad-dinja l-oħra. Imma Ġesu qatt ma jitkellem dwar wara. Hemm ħafna termini u sentenzi partikolari illi aħna interpretajnijom bata ġesu jgħid ħammur l-est il-kompost u bat nerġa' niġi u aħna dejjem fimmija li jista' jmur il-ġenna jgħod l-est il-kmamar fil-ġenna biex imbagħad fl-aħħar tad-dinja jerġa' jiġi joħodna miegħu. U ġbira kull ħadd hekk fehmha dik. Għax dejjem hekk interpretajnija. Imma llum l-biblistiċi ċerti li dak li qed jitkellem dwar le jien sa mmur se nitlaq fuq dak is-salib ser ngħaddi minn din il-proċess kollu u wara dan il-proċess nurikom li hemm il-ħajja issa. Un taħħalkom f'din il-ħajja issa. Dejjem poġġejna, Ġesu ma jitkellem qatt fil-futur, Ġesu jitkellem fuq il-preżent. Fuq issa. Jekk din biss tifhmuha, ħatmur taqra l-Vanġelu u mhux ħataqraħ l-istess. Għaliex? Għax aħna qbadna l-Vanġelu dejjem preżentajnieh għal wara din id-dinja. U allura ma fimniex ħafna minn dak li hemm fil-Vanġelu. Ħafna. Imma Ġesu jitkellem fuq il-present tense, fuq issa, fuq hawnhekk fuq din l-art. Fil-Knisja ovvjament taf il-mhux teħjem kien hekk. Basta hemm neħkejtu minn hawnhekk minn fuq l-art tal. Basta taqbad il-talbit li hemm fil-dak il-missal fil-qudies. U tinduna li biss jitkellmu dejjem fuq għal wara biex aħna jkollna il-mertu ħalli mbagħad nidħlu l-ġenna niġu ngawduk u badna termini li qegħdin fil-Vanġeli u interpretajnihom kollha li qed jirreferu għal wara għal ġenna għal x'imkien ieħor.
هيك هو ما بريزنتاتي على الفتور هنبدأ من هناك هيك هو ما بريزنتاتي على الفتور انت تستا تعمل بس حاجة واحدة انت تستا بس تتعمى التعمى هذا مكتوب فوق التعمى ميش فيرتو نسرانية ين فتتيلو عمل التوك والتوك ينسو التعمى وبرزنتاي تجدا من جماتيلو سالون بدل كل شيء أرى كيف تجري الحاجة ين برزنتاي دي التعمى وبيمنت برزنتاي تاموش شهاجة التعمى اللي بحر اللوترية نتعمى شدار باي الله يفيقني ما اك نحن نحدمو allora التعمى دي هي شهاجة اللي برزنتاتا اللي يلا يلا يا ملك ما مين ما نعرفش مين ما نعرفش وينا متى تيك توك برزنتايت التاما بقالا بقالا ينا قعدنا في دباتية نطلب اللالا اللي يخرج من دباتية اما ينشر اللي دين دباتية سير تخد شكين حفنا حيار من فين كنت قبل ما دخلت فيها دباتية ديك يا التاما اللي نقص نسرانية كيف برزنتايت هين في التوك تيحي tiene tocca sia allora nel presentarsi la sentenza però è che tama fai te tuo al fini e le tue lo lo tama fil artiak ma ish pala virtù nisrania jekk definizzjoni ta tama ija li timxi għalan li huwa fil futur tmur ximkien li għadu mhux għadu ġej għadek ma lħaqtux هو في الفتور يكتني شهاجة ليه قال له رأي فسر للعن عادو مشاهم داك التريت عادو مشاهم ما لحقتوش ما لحقتيش نسبوها في الفانجيلي للكلمة التامة وتامة نسبوها دربة بيس في الفانجيلي والله دربة بيس نسبوها وجسو يوزا في بوست مومنت بارتيكولاري فين يايدلهم التامة تاعكم كينت في موسيم ديك لوكو داربا اللي تسمى الكلمة تاما جسو يايت التاما تاكم كينت في موسى إما قط ما ترجع تسمى الكلمة تاما في الاربا فانجيلي تأسك بيس عليش جسو ما جابش تاما جسو جاب شرتتسا ودانو داك ليش هنتكلم فوق ودون اليومين شرتتسا اكتر من اللي تاما بين التامة وشرتتسا شين الدفرنسة اللي تزستي بين التامة وشرتتسا الدفرنسة بين التامة وشرتتسا يندي من راجع عرف التالب هفنا من التالب تانا هو دوار شهاجة اللي يعتمان نيش ايه افتت وحسن فيرا التالب هفنا من التالب تانا التالب li titlob xi ħaġa lil Alla huwa marbut ma' xi ħaġa li tixtieq li Alla jagħmel fik jew jagħmel għalik. Xi ħaġa li s'issa qatt ma għandekx. U meta qatt ma għandekx, allura tibqa' tinsisti u tibqa' tinsisti u tibqa' titlob u terġa' titlob forsi xi darba tipperswadi lil Alla jgħidlek xi ħaġa. Il-mentalità tagħna anke jekk ngħidu le mhux eżatt hekk fadek, imma mentalità ta' kif nitolbu ħafna mit-talb tagħna fejjaq li dik, fejjaq li dak tieni hekk, għamilli hekk, biddilli din xi ħaġa fil-ħajja tiegħi, hija xi ħaġa li inti titloba u ma tasalx mal-ewwel wara terġa' titloba u terġa' titloba u terġa' titloba. Tagħmel xi ħaġa ħażina sakemm tinbidel inti iva, imma Alla ma jinbidilx. L-ideja ta' Alla ma tinbidilx. Li xi rid jagħmel Alla miegħek ma jinbidilx. Alla dejjem rid jagħmel xi ħaġa li ħaq ta' ġid kbir għalik ġid ikbar milli s'issa għadek fimt. Inta għadek ma fimtx il-ġid kbir li Alla jixtieqlek. U t-talba tiegħek hija redikola dejn dak li jrid Alla. Dejn dak li jrid jagħtik Alla. Ħafna redikola it-talba tiegħek. Alla jrid jagħtik. Oh, xi ħaġa li kbira immens. U għallura nibqaw namlu għek, u ċiġri, u ħafna drabi nitolbu, nitolbu, il-bira kont qiegħed fuq radio, u għam t-letzijat fuq radio, u suġġett kien id-dbatija, u għallura naturalment ma d-dbatija jitkoll dan it-tip ħafna kummenti fuq dan il-livell ta' talb, eccetera, ixtir klob l-alla fid-dbatija, u ħafna nies kien qed jgħidu taf kemm nitlob fader.
Imma għad nima għalajġ ta' u xoħloq dan, joħloq resentment bil-Inglis jina jini ilin fit-tex u ilin saqsi nies u professuri l-Università u teachers tal-Malti fi skola tagħna. Kif titraduċi l-kelma bitterness, rusa, imma it's not the meaning of bitterness kif tgħidha bl-Inglis. That it will create some bitterness in your heart. Jina u niprepara, fettilli naġamlu, fittex u skoprejt fil-dizzjonarju li jem fuq l-internet tal-Malti, leksilogos, s-sibt kelma li qatt ma smajta. Ħana jidilkom u xorta ma tafuqix, għax naħseb li qatt ma smajtu, għal tob bħali, ma nafx. Twezwiz, smajtu għal kelma twezwiz. Ġu qatt najda għax qatt furħan li s-sibta l-kelma, ma xorta ma tfisser xej, xorta biex għal-qot nuza, għalli flinna jidilkom, twezwiz, tfisser bitterness bil-Malti, ma kolċ naf, u ħat ma jaf jisu. Għax kull minn qed ngħid, kull qed twezwiż għad nos bajta di, għad xi erba' fathers hawnhekk u xi erba' oħrajn, u kollha qalu li boq m'għandix idea, twezwiż għad nos bajta. Toħloq bitterness u f'qalbek illi li nitlob father. Il kemm ili nitlob. U snin, waħda kbira fuq ir-radju qalt li ili 40 sena father nitlob għal xi ħaġa partikolari li qasbis niftakar x'inhi ma niftakart semmiet il-kelma 40 sena. It-tama, jiktib ma fuq it-tama biss, dik li toħloq. It-tama toħloq xi ħaġa li qed tistenna xi ħaġa, bad ma tiġrix, u x'tagħmel biex jilek bħal Isaija. Isaija nduna m'għandu ma ċarja fuq. Isaija jgħidek, stennejna d-dawl u sibna d-dlam. Stennejna d-dija u tħanna fis-swied. Malti sabiħu għaj. Stennejna d-dawl u sibna d-dlam. Irx, suppost namlu issa. Xiġri fil-fidi tiegħi, meta qed nittama fuq xi ħaġa futura u ma ġraġġ, għada ma seħħitx, għadni qed nistenna. X'suppost jiġri f'din il-fidi? Il-fidi kif tikbe fuq dan il-livell? Jew inkella bħalma għamlu disċipli ta' Emmaus, nisimgħuhom issa wara lejt, da' disċipli ta' Emmaus li jgħidu l-Ġesu n-nifsu jgħidulu, oħna t-tamajna illi kien ser jeħles lill-Iżrael. Iżrael. Imissa, imma fuq kollox issa ġa għaddew, ġa għaddew tlet ijiem minn dawn il-ġrajja, u ħassewhom ħażin. Fuq dak il-livell. Dan xiġri bat joħloq dan ir-resentment, dan it-twezwiż, nażawa sa tajjeb, dan it-twezwiż fil-qalb tagħna lejn Alla għax ma tanix dak li tlabna. Ops. Il-fidi tiegħi bbażata fuq dan. Fuq dan. Imma ana rridu nitkellmu fuq iċ-ċertezza. Iċ-ċertezza hi differenti. Ċertezza ġeja minn kelma, ġeja minn mera ta' ċertezza. Il-ċertezza ġeja minn kelma li tfisser tagħmel għażla u taf li ħatagħmilha. Tagħmilha l-għażla, mhux tajtna tagħmel għażla. Ikollok konvinzjoni. Għandek għarfien żgur. 100% clear cut data. Żgura. Dik minn hemmhekk ġejja l-kelma ċertezza, il-meaning tagħha. U jekk it-talb tagħna minflok ta' u forsi Alla jtini ma nafx għadha xi darba forsi, jekk mhux hawnhekk imbagħad fil-ġenna ngawdu l-ġenna. Dejjem hekk imorru. Taf kif jitkellmu. U jwa jekk imbagħad u weħe ngħixu f'dan il-wied ta' dmuħ biex imbagħad, jew mbagħad wara nkunu warrajt. Dejjem nitfgħu kollox għal hemm wara. Ġesu ma jagħmilha qatt. Imma aħna min jaħad dejjem. Fit-talim tagħna għamilniha dejjem. U bnejna il-fidi tagħna kollu tfajnieh għall-futur. Din iċ-ċertezza tfisser li anke jien fit-talb tiegħi, jekk din it-talb li għandi f'qalbi jaffrotta ċertezza, jien naf żgur li waqt li qed nitlob Ġesu huwa hemmhekk miegħi. U il-preżenzi tant ċara mhux forsi Alla jismani, kemm il-darba jiġu li sejduri
Father, ta' balija xi tal tiegħek jistema. Tagħhom le, tiegħi iva. Il-mod Bażbi kif preżentajna s-saċerdot. Illi ma fimniex dak li qed jgħid Ġesù u ħallejna s-saċerdot ifisser l-istess ħaġa li kien ifisser fl-Antik Testament. The in-between ta' Alla u aħna. He is the one in between. Alla tbur għandu u aħna ħassejnu nagħmlu nafusna vera okej. Din il-vokazzjoni tagħna bħala vokazzjoni ta' jien importanti għax inti ma tistax tasal għandu minn ajri. I'm sorry, but it has been there in many different ways. It has been there, it was there all the time. Ma għandna ċertezzi ta' għandna ċertezzi, jien ċert li intom minħabba dan it-tagħlim li aħna ipoġġejna fikom meta kont użgħar, intom ċert li Ġesù jisab hemmhekk fejn qed tagħmel. Li meta jiena nagħmel Eukaristija fuq dan l-artal u ngħid dan hu ġismi li ngħata lilkom intom temnu li hawnhekk hawn Ġesù żgur. Ara fil-kċina tad-dar, forsi le. Imma hawnhekk żgur u hemm ċertezza fuqha. Jekk hemm fit-tal tagħna dak it-tip ta' ċertezza qed nagħmel tal-eżempji biex ngħinkom bil-mod il-mod tifhmu fil-dak il-mixjel qed nagħmel magħkom fuq din il-kelma ċertezza. Illi bil-modi ma tifhmu fejn intom anke kontu ċerti, intom għandkom ċertezzi fil-ħajja tagħna. Però nerġa' ngħid, Ġesù ma joffrix tama, Ġesù joffri ċertezza. U ħa narawha, Ġesù joffri ċertezza. Allura u ma tajniex każ u m'għandu ngħinniex u naqrawha fil-Vanġelu translation kienet tajba xorta x'mhux dejjem kienet tajba translation u xorta interpretajnija għall-futur. Ġesù juża ejja ta' xejn grammar ta' skola kellna l-verbs fil-past tense, present tense u future. Alright, tiftakru għadi, kwaħat tiftakar għadi. Il-past, present u future. Ġesù ma jużax il-futur, il-linqas il-Grik, illi jemm iktub ta' kliem fi kliemu, ma jintuża għad il-futur, jintuża dejjem, meta jpoġġi xi ħaġa fuq dan il-livell, jintuża dejjem il-present, present tense. Allura għandna, pereżempju, il-Berkin, għandna ma nistax nidħol f'ħafna affarijiet, għandna tlettin biss. Imberkin il-fqar fis-spirtu għax tagħhom hi s-saltna ta' snawit, li biddil ta' ma' ħadha hemmhekk għadhekk. Għax tagħhom hi mhux ser tkun is-saltna ta' snawit. Qed titkellem fuq hawnhekk. Qed titkellem fuq issa. Present tense hawn dal-mod. Għax tagħhom hi s-saltna ta' spirit, ta' smawit. Min jgħix din il-bejgħa titgħidni, tgħidu tborru għal sena l-oħra, għal żmien sena. Tkellimna l-ewwel ġurnata t-tnejn Monday tas-sena l-oħra, jien tkellimt biss fuq din il-bejgħa titgħidni. Il-talk kollha kienet fuq din l-ewwel ġurnata fuq il-bejgħa titgħidni għax tagħhom hi s-saltna ta' smawit. Jekk ma smajtuwiex, li tintaġġu tisimgħuha, tiffakkarkom, morru fuq YouTube, issibuha hemm faħ taħt ismi, u ssibuhom hemmhekk it-tli tal-juma. Itkellimna fuq dak illi jiġi preżentati għal beatitudni illi jekk inti tgħixha din il-beatitudni, toħloqlok is-saltna ta' Alla. Imma ġejna xaqnija. Aħna ħnomna u preżentajnija għal ħafna b'ħafna modi li s-saltna ta' Alla tfisser il-ġenna. Le, xejn minn dan? Ma jitkellimx fuq il-ġenna Ġesù. Is-saltna ta' Alla mhijiex xi ħaġa li hi għal futur, imma Ġesù qiegħed iwiegħed relazzjoni diretta ma' Alla minn issa hawn on planet Earth. Fuq din l-art, mhux wara fil-ġenna. Jekk nibqgħu naqraw b'dik il-mentalità ta' wara, nassigurakom li hemm ħafna affarijiet fil-Vanġeli illi ma tifhmuhomx. Bil-maqlub imma, jekk inti tinduda u tifhem illi dan qed jippreżenta fuq xi ħaġa li inti tagħmel l-esperjenza tagħha issa, ċertezza wkoll, imma dik niġu għalija naqra oħra, tagħmilha issa. Allura ser tagħmel l-esperjenza tas-saltna ta' Alla hawn
Un it-tama li dak li għalli ħniġu nartaħat għall-Ewkaristija u minni ġissib fil-axija għall-Ewkaristija, dak u li għet namlu li bil-mod il-mod narfu u nidħlu f'dejk li hija s-saltna tal-Alla. Ġesu wkoll jitkellem fuq frażi oħra li wkoll reġgħin interpretajni għal wara, jitkellem dwar il-ħajja ta' dejjem. Fil-fatt hu jgħid min jemmen fija ikollu kellu dawk it-tenses l-oħrajn li mhux qed nużaw. Imma juża present tense. Għandu. Iva kif interpreta l-ħajja ta' dejjem qiegħda għal wara? Għal-ġenna. Kif aħna kemm sarna ta' Alla u kemm il-ħajja ta' dejjem, it-tnejn fimnihom qed jitkellem dwar il-ġenna. And it has nothing to do with that, absolutely. Dejjem preżenti qed jitkellem fuq hawn, mhux ikollu l-ħajja ta' dejjem, imma għandu issa l-ħajja ta' dejjem. Il-ħajja ta' dejjem mhux premju. Ekkara. Ullek nirraġunaw aħna. Premju għall-futur. Tal-li kont tifla tajba. Għandu xi jaħseb xejn, Ġesu qatt ma rrefera għal xi ħaġa bħal din, imma minna sekk nippreżentawha hekk. Issa naħħja. Trajt għandu u xem u kodba u anka talim u qed ngħidilkom it-tar kollu ta' dak il-ktieb ha joħroġ wieħed ġdid, ħanna naraw x'qed jiġri għax għandu joħroġ wieħed ġdid ġie talbuna għalih biex napplikaw għalih speċi biex ikollna l-ġdid hawn issa. Ma nara x ħajġi ħajġi f'dan il-qudisa ġdida li ħajġi preżentata. Ma nafx xej, ma diċe diħetax ħajġi. Ma għanna l-talbit li jemmek jekkux ħajibqaw fuq dak il-level kollu ta' għal wara. Forsi xi darba jagħmel Alla xi ħaġa magħna. Dej jitkellem fuq hawnhekk. Min jemmen fi kliem li qiegħed ngħid jien u jwettqu qed jgħid Ġesu. Ċa għandu esperienza tal-ħajja ta' dejjem? Issa, min issa, li tbdiet, tibda u ma tispiċċax ukoll. Mela, le, għal-wara ukoll, ġiġux issa biex qed ngħidu għaw kollox għaw bad wara xejn, biex qed ngħidek issa, qed ngħidek bi wara dux kollox u preżentajna kollox għal wara. Anke San Pawl jiena naħtarawha fuq Obvious Quotations li qed nuża mill-iskrittura hija mhux ħanikteb preżentafni. Anke San Pawl jgħid xi ħaġa li jekk ma tifhimix hekk, ma tagħmilx sens. Araw x'hemm miktub hemmhekk. Jgħid San Pawl fil-Ittra l-Efesin. Qajjimna miegħu u qiegħdna hawn past tense? Hawn past tense San Pawl. Ġa qajjimna, ġa qajjimna. Mhux fl-aħħar tad-dinja ma tirġgħixi, qajjimna. Qajjimna miegħu u qiegħdna fis-smawiet. Għadni ħaju. Missu da xej, kuxo rajt. Edna, smawit mux tiġu għara li mutu. San Pawl, juża dawn il-klim, dal-klim għedin preċizi, għajjemna miaw edna fi smawit ma' Kristu. Ma' Kristu Ġesu. Xieġi firri għajjemna miaw? Mux fl-axħar ta' dinja umu, le il-ħajja ta' dejjem hija issa. U għalla tal-ħajjin, poġġija Ġesu jippreżenta ħafna qawwija, meta jargumenta magħhom li teżisti l-ħajja u l-ħajja tibqa' dejja, mhux kollox ħaj spiċċa mal-mewt, għax xi ħafna minnut semmek kienu jaslu, jieqaf kollox mal-mewt, oħsob wara kemm qed ngħidu li Ġesu kien qed jitkellem fuq il-ġenna jew l-infern. Daw qas biss jemnu li hemm xi ħaġa oħra wara, li jibqa' ħajdaw ħajmorru x-xejol. U hemm xi erba' tajbin li ma tajbin li fl-aħħar tad-dinja jerġgħu jirritornaw fid-dinja. Mill-lud biesse, mux l-oħrajn, ħadd mill-oħrajn, l-lud biesse. U di superbja l-udija, superbja ta' minn jemmen li għandu għalla wieħed, hija kera, li aħna qbadna ħafna magħha. Xi aħna ninsara l-lud. U l-Musulmani kollha kemm aħna nemlu li hemm alla wieħed u aħna biss nemlu li hemm alla wieħed u din is-superbja li toħloq inna għax nemlu li għandna alla wieħed u tagħna tajjeb u taħadmu tajjeb ftana, allura toħodna x'imkien ieħor. Tistgħu taraw is-superbja l-udija fejn tista' twassal il-mod kif jitkellmu, eccetera. Imma il-ħajja ta' dejjem hija issa. Ġa Alla, Ġesu jippreżenta li huwa Alla tal-ħajjin, mhux Alla tal-mejtin, mhux tal-mejtin li qatt irid iqajjem. Mhux tal-mejtin aqas li qatt irid iqajjem. Allura il-fidi tagħna
miex fit-tama. Illi tama xidarba forsi alla għat jatina il-ħajja ta' dejjem. Imma il-fidi tagħna hija fiċ-ċertezza illi għandna ġa il-ħajja ta' dejjem. Nibda bil-mod il-mod inċaqal ilkom il-fidi tagħkom, nittama, jiena fil-bidu saqsejtkom u għattilkom fuq xiex tibbaża l-fidi tiegħek. Jien nibbaża l-fidi tiegħi fuq il-fatt ċar li poġġi Ġesu Kristu fl-aħbar it-tajba tiegħu. U mhux l-aħbar it-tajba kif interpretajni kultant aħna. Fl-aħbar għax ħafna drabi l-aħbar tajbi ma ta' mej tajba xejn u qasmi aħbar għax bqajna fejkonna. Allura rajja aħbar u laqqas i tajba, xejn mi tajba. Allura dan il-taba tiegħi, fidi tiegħi hija bbażata mhux fuq tama, imma fuq fuq dak ċertezza li jien ġa issa għandi l-ħajja ta' dejjem. Aħna id-dixxiplu ta' Ġesù, dawk li segwu Ġesù, illi jisma' il-kelma tiegħu u jwettaqa dik il-kelma, dak li hemm Ġesù fil-Vanġelu jpoġġilna, meta tismagħha u twettaqha tgħixha, allura tesperjenza minn issa ħajja. Illi inti taf, id-dixxiplu jaf, u inti għax qed tiġi hawnhekk inti dixxipla, inti dixxiplu tal-mulej għax tittisma' din il-kelma, inti taf issa taf illi ser tibqa għaddejjem u ta' tibdax il-relazzjoni ma' Alla issa illi din relazzjoni sa' tibqa hemm ma tisparixxix. Fiex nemm? Dejjaqkom minnu meħ. Fiex nemmnu? Nemmnu? Illi Ġesù jgħid tal sentenza żgħira. Nemmnu? Illi Ġesù jgħid għamlu l-qalb, jien, pastens, ta' tuħas, sa' tuħas kollox, rajt, ta' tuħas kollox, jien irbaħt id-dinja għax diġà seħħet. Jien irbaħt id-dinja. M'hemmx tama fija, taraw, m'hemmx sens ta' tama. Oh, hemm ċertezza. Kif jitkellem Ġesù? Ibdew innotaw il-kliem li hemm miktub. Ibdew emnu x'hemm miktub. Hemm ħafna drabi ħanu rikom fejħanna, ma nemnux eżatt x'hemm miktub. Ġesù qed jgħid jien irbaħt id-dinja. Hemm ċertezza. Jgħid dan u mbagħad jiġi arrestat. Kulħadd jaħrab, tafu l-istorja, rajni għall-bieraħ, kulħadd jaħrab u jiġi msallab. Msallab. Tajjeb tkun tafe u għadda forsi dal-axħar ġimgħatejn. Ma setgħux li flok jisalbuh bħal ma għamlu l-iston stifnu, jaqbdu joqtluh, forsi għattilkom dal-axħar x'naf li ripetejt għadda xi darba din il-ħaġa. Ma setgħux hekk le ma ridux. Il-lut ma ridux jagħmlu martri minn Ġesù. L-lut rridu jiddiżonarawh b'mod li inti titqażeż s'isem jismu. U jiena ili ngħid u nħobb ngħid ħafna, u ma m'hemmx ħalli nqaf nistinsisti biżejjed għax diffiċli nifhmuha, ma nafux x'inhu is-salib. Is-salib il-moqżis li hemm marbut ma' salib, id-disgrace kbir li hemm marbut ma' salib, illi inti tistmeru għal kollox u ma tarġax timmaġinaha, xi ħadd li mista' salib ara ma semmihx. Aħna din ma jistax nimmaġinawha. Dawn għadu jidħlu fil-problema kollha illi joħdu għand Pilatu u jġildu ma' Rumanu biex jippersuaduh jippersuaduh biex joqtluh, biex jisalbuh, mhux biex joqtluh. Hemm differenza bejn toqtlu u salbu. Dawn ma rridux joqtluh biss dawn rridu jiddisgrazzjawh biex jibut fuq salib u jaħrab. Ġesù, seta għamel xi ħaġa, ħana nporġilkom għax qed nagħmel da qed ngħid dan. Lidu jagħtu din l-art tortura npoġġu bħala l-akbar diżunur biex jindiżonrah kompletament. Allora kif qed jgħid jien irbaħt id-dinja? Ma segwix le, ma nafx intom kif tarawha. Ma segwix, jien irbaħt id-dinja meta tiġi arrestat u jtuk l-ikbar diżunur illi stajt timmaġina
f'dak iż-żmien l-ikbar tortura li qatt tivvintajna bħala bnedmin ġappuniż kemm ivvintaw torturi. Ma resqux lejn kif inti tmut torturat fuq salib. It's terrible. M'għandniex li x'kien idea. Il-films ma jħorġu qatt din il-verità. Il-films kollha li għandna. L-uniku film li joqrob naqra, joqrob forsi naqra mhux ħażin ukoll, huwa l-film Risen. Barajtux ġili nsemmiju l-komjen, għax meta rajt jien vera kien impressjonali. Maħab personali x'kien hemm ħafna veritajiet ta' kif jmut fuq is-salib u kif kisrulhom saqajhom u kif mietu qed taraħx qed jiġri dak li ħin. Oh, it's very clear. Oh, disgustanti, eh? Tara, imma it's very big. Jekk trid tarawh tagħmel tiċċaralkom naqra iktar fuq kif jiġi is-salib, tmut fuq salib. U allura jispiċċa fuq dan is-salib b'dan il-mod. Is-salib huwa ikraħ ta' vera huwa ikraħ. Allura kif qed tgħid irbaħt id-dinja? Irbaħt id-dinja. Anzi, u jassigurana li kull min miegħu bħalu jassaċċjaw ruhom ma' l-Vanġelu ta' San Ġwara, jassaċċjaw ruhom ma' l-ħajja, ma' dawl u ma' l-verità, dawk huma tliet topics prinċipali tal-Vanġelu ta' San Ġwara. Mal-ħajja, tassoċċja ruħek mal-ħajja, ħajja, il-ħajja f'Ġesu, mad-dawl li jiġi minn dan it-tagħlim ta' Ġesu u mal-verità li hu dan it-tagħlim ta' Ġesu. Tliet elementi importanti fil-Vanġelju ta' San Ġwan. Li jirbħu kontra tliet affarijiet oħra, ovvjament. Kontra l-gidba, kontra d-dlam, kontra l-mewt. Huma tliet elementi li jirbħu tliet elementi li jien aħna nqabdu ħafna fihom. Id-gidba, nqabdu f'gidba, fil-gidba tagħna nfusna, fid-dlam li rridu nixtuq nibqgħu fih ħalli ħadd ma jinduna fejn hija jien u fil-mewt li ngħixu mingħajr ma nafu. U San Ġwan jieħroġna proprju b'din dan il-preżenza tat-tagħlim. Dan li jirbaħ id-dinja biex tirbaħ il-mewt trid il-ħajja. Biex tirbaħ il-gideb trid il-verità. Biex tirbaħ id-dlam trid id-dawl. U Ġesu rebaħ id-dawl għax kana, sorry, rebaħ id-dlam u d-dinja li tippreżentalna d-dlam, il-kideb u l-mewt, rebaħhom billi tagħna t-tlet affarijiet tal-maqlub bil-maqlub tagħhom. Allura il-fidi tagħna hija f'dak illi diġà rebaħ id-dinja. U għara x'qed jiġri fid-dinja, Father? X'hekk qed jgħiduli? Għara x'qed jiġri fid-dinja? Ekk, id-dinja. Id-dinja għadha ma trebħitx mill-Vanġelu. Imma jiena u inti, suppost diġà intrabaħna minn dan il-messaġġ ta' din l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu illi ħarġna mid-bażwir, mhux tważwis issa, d-bażwir, hemm differenza bejn ieħor. Mid-bażwir tad-dinja, tal-mentalità ta' din id-dinja. San Pawl ħelu jisemmi lista. Isemmi lista ta' affarijiet. L-ewwel jgħid min se jifridna mill-imħabba tagħna? Min? It-taħbit, id-dwejja, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrid, ix-xabla, dak kollha esperjenzhom San Pawl. Kollha għadha minnhom San Pawl, kollha jaf x'inhu ma dawk u kollha jaf li kienu l-esperjenza ta' ħafna min-nies illi kien qed jitkellem magħhom dawk l-affarijiet. Bħalma miktub. Minħabba fik il-jum kollu jkun dawnawna għal-mewt. Semmi din il-lista ta' dak li għadda minnu persekuzzjoni, tbatija, mbagħad isemmi anke f'lista oħra, ġuħ, era, periklu ta' kull tip, tlerajt l-arqa tliet darbiet, u jsemmi ħafna affarijiet li ġrawlu, u wara li jsemmi dan kollu jgħid. Jodduna bħala naċaqat. Imma f'dan kollu. Da b'serjetà. Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak il ħabna. Aqrawx hemm miktub. Imma minkej wara semmi lista vera negattiva ta' affarijiet vera diffiċli. Mbagħad jgħid imma aħna rebbieħa ta' trid tratellu mani. Aħna rebbieħa. Aħna ħriġna rebbieħa.
Paulu kien konvint illi jekkalla umana minu kontra tagħna. Xejn ma jista jifridna mill-imħabba ta' Kristu u jekk jiena ġeġa għandi l-imħabba ta' Kristu u m'hawn xejn fid-dinja li ħaj jifridni minn magħha, jien ġara rebbieħ. Jien ġara rajt. Wow. Dik il-fidi ta' ċan Pawl mhux tama, ma jitkellem fuq tama, jitkellem fuq ċertezza, għalhekk kienet ċertezza ċara, tista' tgħidha, ċertezza ċara ċar is-sima għal dak li jgħid. Xejn mhu ħaj jifridna minn din imħabba, bella jien, okay. Then everything is okay. Everything is well. Kif tajt sen Julian, Lady Julian of Norwich. All is well. All is well. All is well. Tlet darbit. Biex tinsisti. All, all. Kal-kanser. Illi għandi xo forse għax għat. Jow, nħabib li għanna. Għat immur nara. Għad mill-li iġi minna għat għandu kem. Għaj għala. Għadu għasala. Għas 60 zgur ma laqomx insomma. Għad imut, għad fiħħar issa. All is well. Ma mornajlu all is well. All is well. Imma jekk inti l-fidi tiegħek hija mhux tittama li forsi xi darba Alla jaħlisni minn xi ħaġa, imma li inti taf li inti ġejt meħlus diġà, u allura xejn ma ħajfirdek, u allura l-imħabba ta' Kristu hija f'qalbi, jien naf li jiena ħrixt rebbieħ. Din hi l-fidi tagħna. Din l-fidi li aħna nemmnu fiha. Din hija l-fidi li l-ħajja ta' issa għan poġi għamodi għamela il-ġenna ta' issa u mux xaħġa li jatrid tinħoloq imma xaħġa li rridu nħolqu issa bil-ċertezza li għanna fil-fidi mux bit-tamri forsi mmur il-ġenna imma bil-ċertezza ta' dak illi ġab Ġesu fil-ħajja tagħna il-ġenna tal-art u di sabiħa kukenna namlu fuqa, nitruħafi fuqa. Il-ġenna tal-art maħriġniex minna, il-ġenna tal-art irridu nħolqu waħda. Et titlobna il-bibja tibda minn li aħna m'għandna ġenna u hemm il-bibja kollha kbira mhux ħażin il-bibja tagħkom bħatti hija jaħseb, il-bibja kollha hija l-mixja ta' kif b'ċertezza aħna ġa dħalna fil-ġenna. Issa se la ġenna tal-art għax huwa termini li qed inbibliċi b'dak il-mod. Li ġiġa qed hemmhekk. Dan huwa fejn irridu nimxu bil-mod il-mod. Naħseb li aħjar niqafgħu għax nibda oħra għandi. Ma jiena nagħmlu biċċa żgħira oħra jew le. Allura San Pawl juża dan il-ħdiħ. Ma nistux hemmhekk. Alla, jgħid, Alla għażilna fih. Alla għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Wow. It's beautiful. It's beautiful. Alla għażilna fih diġà. Diġà mhux sa jiġri imma ġara ġara. Sa minn ħolqien tad-dinja. Għanna da t-testi, xmaħa maqtibdomx da għan il-mek. Għanna da t-testi, naqraw dawn il-testi, emma ma nemmnu għomx da. Alla għazilna fieħ sa minn qabel il-ħolqien ta' dinja. Alla għazil, kull wieħed waħda minnkom qed tisimgħuni hawnhekk illum. Alla għazil lilna l-kol, kull wieħed waħda minna, għazilna min qabel ma ħalaq id-dinja. Kien ġa jaf bina, qed jgħid San Pawl. Kien ġa jaf bina, kien ġa rridna, int mhux kombinazzjoni twelid. M'hemmx kombinazzjonijiet. Alla ġa għażilna minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Qabel ma ħalaq kollox, Alla ħaseb fik. Qabel ma ħalaq kollox, qabel ħaseb fik u fija fuq dan il-livell. U aħna neżistu għax hemm imħabba illi ħalqitna. Stari mhux missieru ommi, irranġaw bejnietom u jien twelidt. Il-programm, il-mod kif jara l-istampa kbira Alla
U hija fuq dan il-level. Jiena neżisti għax hemm imħabba li lili ħalqitni u riditni nerċirvija din imħabba, nesperjenza din imħabba. Aħna l-proġett tal-imħabba ta' Alla. Aħna maħniex hawnna ġo ngħid kombinazzjoni imma proġett b'imħabba minn Alla qabel kull ħolqien. Qabel ma ħalaq ix-xemx u l-qamar u d-dinja u s-sema u l-art. Alla qabel dan il-ħolqien kollu, Alla rak. Kien jaf fuqek u ħabbek. Altru li mhix xi ħaġa fil-futur. Altru li mhix xi ħaġa fil-futur. U jien il-fid tiegħi hija bbażata fuq din iċ-ċertezza ta' din ir-realtà. Verità sabiħa li l-kelma ħanuża hi tal-ħaġeb. Hi tal-ħaġeb ta' xi ħaġa bħal din hi tal-ħaġeb. Id-destinana jkopli jgħid San Pawl f'Efesin, id-destinana minn qabel li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Di sentenza li l-lum nafuwa tajjeb aħjar mill-li qatt konna nafuwa qabel, għaliex issa nafu kif kienu jiġu adottati n-nies, mhux bil-mod kif niġu adottati t-tfal l-lum. Inti m'għandekx baby u allura tipprova ġib baby minn x'imkien. Dik hija l-unika sens ta' adozzjoni li jeżisti fil-moħħna fil-realtà tal-ħajja tal-lum 2024. Imma fi żmien Ġesu ma kienx hekk. Fi żmien Ġesu, l-adozzjoni kienet differenti, mhix biex tadottax m'għandekx baby, imma għaliex kienet issir minn ġeneralment biss nies importanti. Minn nies importanti. Fuq xi jitkellem nies importanti? L-imperatur, xi re, xi ħadd li għandu. Dan l-imperatur jkollu tfal, għandu tfal. Mhux ma m'għandux tfal, insew għalik. Għandu tfal. Imma dan l-imperatur ikollu tfal u jinduna li tfal tiegħu ma femux zik fuq dak xiritu. Xirit wara l-mewtu, xiġri, xippjana, illi mhux ħajħ l-aħħaq jagħmlu sakemm ikun ħajju, jaf li jew fil-battalja jista' jmut, jew inkella għaliex wasal fit-tmim ta' ħajtu u għandu pjan li jwassal iktar, u allura jaf li ebda wieħed bit-tfal tiegħu li għandu subien. Ġeneralment huma subien, ovvjament, it-tfal subien mhuma ħajjasol daqs jagħmel allura. Jinduna li għandu wieħed mill-ġenerali li fehem sew, li jaf sew li ddiskuta miegħu u għandu moħħ u ċar ħafna x'jista' xiri tiġri wara li jmutu. Għadu żgħir iżgħar minnu ovvjament għall-ġeneral u allura x'jagħmel jadottah. Jadottah biex ikompli dak illi għandu f'moħħu. Għax dan il-ġeneral jixbħu. Għarab ma jixbħux. Il-ġeneral ma jixbħux. Biologikament huma wliedu u tom il-ħajja, etc. Biologikament, imma l-kelma iben fl-iskrittura ma tfissirx b'mod biologiku xi ħadd illi twielet minni u minn marti. Imma xi ħadd illi jixbaħni. Allura Ġesu ha preżentat bħala l-iben ta' Alla, l-unika iben ta' Alla, kapitel I, huwa Ġesu Kristu. Għaliex? Għaliex tieni persuna ta' Trinità. Għaliex bikkejja li kien bniedem bħalna kien jixbaħ lill-Missieru. X'għamel Ġesu dejjem jgħid jiena għamiltu għax jiena nixbaħ il-Missieri, għaliex jiena rajt ġiġa x'jagħmel Missieri u qed nagħmel dak illi rajt lill-Missieri jagħmel. Dak li jagħmlu iben Alla lill-Ġesu Kristu b'mod ludi, f'terminu ludi. U allura meta San Pawl qed jgħid lilna għażilna minn qabel, destinana minn qabel li aħna inkunu ulied adottivi. Għaliex, għalwa ħafna, hemm ħafna imperaturi, ġifieri biex tkunu tafu, tibur fil-lista ta' imperatura Ottavjanu, hemm ħafna imperaturi ta' jidlux ma ftakarx ismijiet jien, imma Ottavjanu żgur ġifieri, Awgustu ieħor. Dawk kollha kienu adottati, ma kienux ulied l-imperaturi ta' qabel. Ħafna, ħafna minnhom. So għalid, jahna li jahna u nifqubt fuq dil-ħagġa l-lejla. Jahna li jahna u lid adottivi. ċit fisser? Jfisser li Alla fik jgħat jara xaħġa illi tiġbħu.
ħalaqna b'mod li jridna naslu biex nifmu u l-Vanġelu, l-aħbar it-tajba twassalna hemm, li nifmu jara fina xi ħaġa li ifih. Jara fina xi ħaġa li ifih. Il-bieraħ xi ħadd saqsini, x'jiġifieri fader, nixkol l-alla meta aħna kull ma nagħmlu noqsu l-xulxin. Xi ħadd saqsini fuq-rejdi u l-bieraħ. Le, ma nixfuħx, le, le, le. Aħna maħluqinx biha tiegħu, imma jekk ma nixfuħx, aħna nixfuħx. Mhux il-witch tixtieba, imma l-kwalità tal-mentalità tar-realtà tal-imħabba li hemm fil-qalb tiegħi, eċetera. Aħna wlied adottivi issa, għax smajna Ġesu Kristu jwasslilna din il-kelma, il-kelma tal-aħbar it-tajba, irċevejnija din il-kelma, aċċettajnija u b'determinazzjoni għażilmija, allura ċertezza, determinazzjoni għażilmija u ħaddanija. U allura issa aħna nixbħu lill-Missier. Jażilna biex aħna nkomplu dak illi beda hu. Parta l-imperatur. U dan mhux f'livell ta' kapaċità. Imma biss li lesti li nikkomunikaw il-ħajja ta' Alla li fina. Aħna fid-dinja aħna parti mill-proġett tal-imħabba ta' Alla. Meta ħalaqna taħalaq l-bniedem Alla qal tajjeb. Il-kelma eżatta hija sabiħ. Meta Alla ħalaqna qal aħna sbieħ. Jekk aħna proġett tal-imħabba maħsuba minn qabel Alla ħalaq kollox, maħluqa oriġinali kollha differenti minn xulxin ħadd istess, allura l-mistoqsija tiegħi hi u ħanieqaf mistoqsijiet illum imbagħad inkomplu għalha. Għaliex ma jintervjenix f'dan il-proġett? Mhux qed jara li dan il-proġett jista' jfalli, mhux qed jara li hemmhekk hemm gwerra għaddejjin, mibeda għaddejja. Għalkom id-nubiet ta' dawk mhux importanti, id-nubiet żgħatana, dawk mhumiex importanti, mhux vera. Li importanti huwa id-nub soċjali li hemm hemm barra, dawk importanti. Li San Pawli se jaħlu s-setat tal-ħakma tal-ħażen. Dak ħanna interpretajnihom li x-xjater, jitkellem fuq x-xjater. Le dak qed jitkellem fuq ir-realtà tal-ħażen li temm hemm barra. Allura ma jintervjenix imma ma jagħmilx xi ħaġa fuq dan il-proġett li forsi jiseħħ dan il-proġett, mhux qed jara li jistgħu nitilfu lil dan l-iskop. Alla, għala l-kobor ta' Alla. Alla jaf kull ma qed jiġri kollox, anke l-mument l-aktar diffiċli u ta' tbatija u ta' uġieħ u ta' dak li huwa ta' dwejja u dak li huwa d-dub vera, eċetera, ser ikun opportunità ta' tkabbir u ta' ġid. U l-eżempju, x'kapaċi jagħmel Alla bid-dnub tiegħek, jullallu. Ejja fader fuq id-dnub qed titkellem. Aslu hemm taffer tajbin, żgur naf. Imma Alla kapaċi jaqbad id-dnub tiegħek u jittrasformah f'xi ħaġa li sabiħa. Il-prova ta' dan smajtuni 1000 darba din għajda, li għverat nirrepeti għassa zgu. L-ħagġa li għamilna bħala bnedmin, għatta naħseb il-ħafli għadda stess. L-ħagġa li għamilna bħala bnedmin, għetilna l-Alla. Yes, irnexilna. U din l-għat verament ikraħ l-għarqat li għat għamil l-bnidem uman, Alla bil-kobor u bil-kobor tina u immens, jitrasformaħ bħala l-isba ħagġa li ju jgħamil għalik. Jagħmel għalina. Dan Alla tiegħi kbir. Li għandu dejjem aħbar tajba. U jdin l-aħbar tajba toħloq li ċertezza f'qalbi li jiena mhux biss x'qabad tgħid żgħar użak tagħma, mhux li għandi tagħma li kollox ikun sew, imma jien naf li kollox all is well, will always be well. Will always be well.